Wara l-istqarrija ministerjali li għamel il-Prim-Ministru Roberta Bella fil-Parlament, l-Oppożizzjoni għamed biex tagħmel kummenti politiċi fuq il-COVID-19. Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grek raġa' għam jistaqsi u jinsinwa li l-Gvern qed iqabbes lin-nies floti tat l-Coronavirus. coronavirus Bid-Deputat Prim-Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern għam iwieġeb il-kap tal-Oppożizzjoni. Chris kien ċar u qal li Iva kien hemm min talbu biex jieħu t-tilqima qabel ma jkun ħaqqu fosthom wieħed mill-membri tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista ta' Bernard Grek stess. B'ton sod qal illi lil dan deputat Nazzjonalista li rid jieħu t-tilqima qabel suppost wieġbu illi le. Mwix lest itiħ it-tilqima qabel kien hemm nies mela ma kienx hemm illi talbuni illi jaqbżu l-kju, kien hemm nies kapta l-Oppożizzjoni illi talbuni biex jaqbżu l-kju bi qatt il-qima fosthom membru parlamentari tiegħek stess. Talabli biex jaqbżu l-kju, immetlu le, palmet le lil ħadd ieħor. U jekk għandek l-insolvazzjonijiet għamolhom ċari ħalli nirrispondik. Mala titfal l-insolvazzjonijiet u ma tgħidx huma. Intant fil-Parlament, Chris Fern spiega li jan qasmin ġimatejn oħra se jiftaħ ċentru ieħor tat-tilqim fin-nofsinhar ta' Malta u ieħor fiċ-ċentru tal-pajjiż minn 15 ta' marzu ħaniftħu ċentru jħor kbir naħat isfel ta' Malta ġewwa l-Emkast, inkun nistu nagħtu elf tilqim oħra kuljum. U minn u mill-ġimgħa li ġejja niftħu ċentru ieħor ġewwa l-isptar boffa biex nagħtu it-tliq minn hemmhekk ukoll. Chris Fern spiega kif il-parit tal-vaċċin tal-AstraZeneca u li dan jingħata lil dawk taħt il-65 sena u fakkar li se jibdew jaslu l-istedinijiet tal-dawk minn 75 sena l fuq biex ukoll jitlaqmu. Dwar dawk tal-fuq minn 60 sena Chris qal li l-vaċċin tal-AstraZeneca se jibda jingħata lilhom ukoll bħal ħaddiema oħrajn li huma fuq qudiem net tal-ġlieda kontra l-imxija u oħrajn li jkollhom kuntatt kontinwu man-nies pal-pustira u l allima Diġabdejna bdejna imma ġimgħa dejl ħan komplu ħanatu l-AstraZeneca lil dawk il-persuni kollha li għandhom bejn 60 u 65 sena, Mr. Speaker, biex bekk inkunu qegħdin noqtu li iżjed nies li huma għandhom bżonn it-tilqima.